8 miljun euro mill-Fond Ewropej għall-Iżvilupp Reġjonali ser ikunu allokati għal żewġ proġetti li permezz tagħhom ser jinħoloq 144 impjieg ġdid. Ħabbar dan it-tlieta filgħodu s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Ian Borch hekk kif spjega li 3 miljuni u 600,000 euro minn dawn il-fondi ser imorru għall-iżvilupp tal-Park tal-Avjazzjoni f'Ħalsafi, fejn ser issir infrastruttura ġdida li tgħaqqad dan l-istess park mar-runway. Warajna għandna s-Safi Aviation Park fejn hemmhekk ser naraw il-bini ta' 3 hangars ġodda fejn ikun jista' jsir it-tiswieq u l-manutenzjoni ta' ġettijiet żgħar. Permezz dan il-proġett ser jinħolqu gradwalment mal-24 impjieg. Proġett ieħor li ser igawdi minn dawn il-fondi huwa dak tad-Digital Hub li ser jifforma parti miċ-Ċentru tax-Xjenzi tal-Ħajja f'San Ġwan. Dan id-Digital Hub ser jara li jkun hemm l-ambjent u l-istruttura neċessarja fl-industrija tal-kreattività permezz ta' secondary data cable bejn Malta u Għawdex u li għandu jwassal biex f'Għawdex ikun hemm konċentrazzjoni ta' kreattività. Meta jitlesta dan il-proġett mistenni joħloq 120 impjieg ġdid. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borch qal li hekk kif resqin lejn tmiem is-sena 97% tal-fondi allokati għal perjodu 2007 u 2013 ġew użati. Dan jiżgura li Malta tassorbi l-potenzjal kollu ta' dawn il-fondi kif ukoll biex jinħolqu impjiegi ġodda.